Insellmilkom, jiena Father Victor Aġus, assis dioċezan li għaddist fin-1974 u ftit wara tlaqt minn Malta biex immur lejn il-Filippini. Fejn għaddejt 30 sena hemmhekk u 10 snin oħra għaddejthom bejn l-Italja, miċ-Ċina u l-Kanada. Jiena nisab kuntent li llum qiegħed hawn għandi din l-okkażjoni li se niċċelebra din il-qudiesa magħkom u għalhekk nixtieq li qabel nibdew nitolbu proprju lil Alla l-Missierna jibatilna d-don tal-Ispiritu Santu biex dan il-mument ikun verament mument sabiħ li fih insibu lil Alla f'qalbna u anke bejnietna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba Alla u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħudu biex nitejju tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Nitolbu maħfra lil Alla għan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu li qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U għall inti urejt is-salvazzjoni tiegħek li dinja kollha minn tarfa l-ieħor. Għatina li nistennew bil-ferħ it-twelid glorjuż tas-Salvatur tagħna, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Farġu l-poplu tiegħi, jgħid Alla tagħkom. Kellmu lil-qalb Ġerusalemm u għejdula l-intemmi li jasar tagħha. Tħallset ħżunita, ħadet minant il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjat, ħejju triq għall-mulej fid-deżert, wittu għal Alla tagħna mogħdija fix-xari. Jintradam kull wiet u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħabta titwitta, kull art imħarbta issir maqat. U tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jarawha l-kol f'daqqa għax fomm il-mulej tkellem. U l-leħen qal għajjat u jien weġibt x'ngħajjat. Għedt kull bniedem ħaxix u żbuħitu bħal wart ir-raba. Jinxef il-ħaxix jidbil il-wart meta minn fuqhom jgħaddi nifs il-mulej. Bħal ħaxix il-poplu, il-ħaxix jinxef u l-wart jidbil. Iżda l-kelma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Itla' fuq il-muntanja għolja, inti li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalemm. Għajjat, la tibżax. Għedt lill-ibliet ta' Ġuda, hawn Alla tagħkom, hawn Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jara l-merħla tiegħu bid-driegħu jiġmagħha u l-ħlief fih danu jerfagħhom u n-naċ ireddew bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil-Alla. Sam responsorjali Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Ngħidu flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għannu lill-mulej fl-art kollha, għannu lill-mulej birku ismu, ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. X'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan u li jiġġudika l-popli bis-sewwa. Flimkien Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Ħajfirħu smewiet u titenna l-art,
ħajħabat il-baħar u kull ma fih, ħajifraħ ir-raba u kull ma fih, u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien, Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art, u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien, Sidi l-mulej ġej bil-qawwa. Jum il-mulej u fil-qrib u jiġi biex isalvana. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ara mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu intom xidrilkom. Jekk wieħed raġel ikollu 100 naġa u tintiliflu waħda minnhom, ma jħallix id-99 l-oħra fuq l-għoljiet u jmur ifittex dik li tkun intilfitlu. U jekk irnexxielu jsiba, tassew ngħidilkom, jifraħ aktar biha milli bid-99 l-oħra li ma jkunux intilfu. Hekk ukoll, anqas missierkom li hu fis-smewiet ma jrid li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti aħna nisimgħu dan il-qari u xek qegħdin fi żmien ta' tħejjija lejn il-festa sabiħa tal-miliet. Li dejjem iġibilna ferħ speċjali, imma l-iktar li ġibilna ferħ speċjali hija l-fatt li l-kelma talla li hija ħajja, il-kelma talla li hija differenti mill-kliem tan-nies. Kif smajna llum ukoll fl-ewwel qari fil-profeta Eżajija li persważjoni kbira il-profeta jidilna dak li Alla jaħseb, il-ħsieb ta' Alla fuq l-umanità li hija ħaġa sabiħa li għalkemm il-bniedem u dak li hu bil-limiti kollha tiegħu, bil-ġufija tiegħu, anke bil-ħżonija tiegħu, imma Alla dejjem jiġri warajh, Alla jiġri warajh bl-imħabba tiegħu. U għalhekk Eżajija qed iħabbrilna li jiġi, il-mulej jiġi f'ħajjitna, isir laħam. Din il-kelma talla mhux biss tibqa' kelma, ma ssir laħam. Dik li aħna ngħidula inkarnazzjoni. Li din il-kelma tidħol fil-ħajja tagħna biex twitti it-toroq li mhumiex li huma mħarbta, biex l-għoljiet tbaxxihom ħalli t-triq issir triq pjaċevoli. U t-triq ifisser it-triq tal-ħajja u xek. Tant li anki aħna fit-tagħna kultant fil-ħajja tagħna nsibu diffikultajiet, imma kemm hu sabiħ li ikollna dejjem din il-persważjoni li Alla qiegħed magħna biex jgħinna u jidrittalna t-toroq ħalli naslu għandu. U kif smajna llum ukoll fil-qari, fl-ewwel qari, Alla jagħmilha ċara u xek meta jgħid għajjat. U l-profeta jgħid x'ngħajjat. Għajjat li r-realtà tal-ħajja hija li l-bniedem u bħal ħaxix tal-eliqi, bħal wart tal-eliqi li għandu sbuħija tiegħu, imma jgħaddi wkoll. Dak li ma jgħaddix fil-ħajja hija l-kelma tiegħi. U għalhekk ħuti anke aħna wkoll u xek għandna nippruvaw mhux biss nisimgħu il-kelma ta' Alla u neħdu pjaċir biha, imma aħna l tidħol fina biex dik il-kultura ta' Alla li hu għandu fil-ħajja tiegħu tat-Trinità tidħol dejjem aktar fina. U għalhekk aħna ntu spazju mill-kultura tad-dinja li hija limitata ħafna għall kultura ta' Alla dejjem tiftaħ għal dak li hu sabiħ. Tiftaħ għal dak li hu ħaj, li għandha futur. U għalhekk aħna anke jekk ngħaddu minn mumenti diffiċli, nibqgħu nittamaw li aħna wkoll għandna futur. U dan irridu nuruh mhux biss bil-fidi tagħna, imma b'fidi li hija inkarnata, bil-mod kif aħna wkoll inħarsu lejn l-oħrajn, bil-mod kif aħna wkoll nagħtu fiduċja lill-oħrajn, bil-mod kif aħna wkoll
inkunu dejjem fuq il-parti li nagħtu l-ħajja, nagħtu l-ħajja tagħna biex verament insibuha. Nippreżentaw issa lil Mulej Alla tagħna Missier Ħnina li jħobbna it-talbiet tagħna tal-lum. Alla Missier Ħanin li ma rridx li jintilfu n-naġġ li Kristu ibnu feda b'demmu. Nitolbuh biex ifarraġ lil kull bniedem li hawn fid-dinja. Ħalli kulħadd jinġabar f'merħla waħda taħt raj wieħed. Ngħidu għalhekk farraġna Mulej. Farraġna Mulej. Għall-Papa, għall-Isqfijiet, il-Presbiteri u Djakni biex ikunu rajja li jfarġu lil poplu Nisrani billi jkunu ministri fidili tal-kelma li taħfer u tfejjaq. Nitolbu. Farraġna Mulej. Għall-bnedmin kollha li huma abbandonati f'eżistenza bla futur u bla tama biex isibu l-faraġ u l-għajnuna. Nitolbu. Farraġna Mulej. Għall-ħutna li ċaħdu l-impenn nisrani u jinsabu l-sira ta' dnub li wassal għat-telfin biex jerġgħu isibu lil Kristu li ħareġ ifittixhom. Nitolbu. Farraġna Mulej. Għalina biex bħal Kristu r-raj it-tajjeb narfu nilqgħu u naħfru lil min jiżbalja jew jonqosna. Nitolbu. Farraġna Mulej. Fiskit ta' qalbna nofru wkoll l-intenzjonijiet tagħna, fiduċja kbira li Alla li jħobbna itina dejjem dak li hu tajjeb għalina. Mulej Alla, inti Missier Ħanin u kollok tieba magħna mid-dinbin. Iġbor f'merħla waħda n-naġġ mifdijin minn ibnek li ġej bil-qawwa biex isalva lil kull min hu mitluf bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' Mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi Mulej il-korla tiegħek il-qatt tal-pum li hu s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwasslux il-merti tagħna għatina il-għajnuna inti fil-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid, għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħar bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dir il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennuh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew inti Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra ġoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu flimkien bħala familja waħda lill Alla missier tagħna b'fiduċja kbira li dejjem itina dak li aħna għandna bżonn. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid inti kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrilna dnubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu l-ħaruf Talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja ħenjin aħna li aħna mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċekontana nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Il-Rożarju mqaddes. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna eħlisejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw il-misteri tad-tbatija. L-ewwel misteru meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affridna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tieni misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw ir-raba misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fi tiġrib iżda ħriġna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġin Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħat jarina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkenti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki.
Itlob għalina. Sultana tal-profeti, Itlob għalina. Sultana tal-apostli, Itlob għalina. Sultana tal-martri, Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-verġni, Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-familja, Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-terfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik, ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina l-kol. U mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja fil-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beat Ignazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diodata Pisani, Itlob għalina. San Nicola. Itlob għalina. Itolbu għaddisin, intom għaddisin protettur tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li semim għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek li sem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.